Zerin Karabot faqa bużieqa oħra fil-Partit Nazzjonalista wara li ammetta li żieda fil-popolazzjoni mhux vera waslet għal xi żieda fl-ammont ta' rapporti kriminali. Tali ammissjoni waslet mhux biss wara xhur li l-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu Angelo Gafà spjega bil-fatti fil-Parlament li dan qatt ma kien minnu, anzi reati baqgħu dejjem jonqsu drastikament. Iżda wara snin ta' gideb u invenzjonijiet mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista stess li nefħu narrativa simili biex jagħmlu ħsara lill-pajjiż. Fil-fatt statistiċi uffiċjali juru li rata ta' kriminalità f'pajjiżna s-sena li għaddiet kienet l-inqas waħda fl-aħħar 10 snin u l-inqas fl-aħħar 25 sena ras għal ras. Karabot meta dan f'opinjoni fil-Gazzetta Malta Independent fl-aħħar ħarġa tagħha tal-Ħadd fejn qal li minn statistiċi li akkwista dwar il-popolazzjoni f'pajjiżna li jmorru lura għal 3 snin ilu ma affettwa bl-ebda mod kemm ġew irrappurtati reati f'Malta u Għawdex. F'din l-analiżi li tgiddeb in-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista stess fl-aħħar żmien ġie spjegat li lokalitajiet fejn żdied l-ammont ta' residenti kienu l-Gżira, San Ġiljan, San Pawl il-Baħar u l-Imsida. Iżda bħal ċifri nazzjonali ir-reati hawnhekk ma żdiedux. L-istess deputat nazzjonalista żelaq fin-nixef ukoll meta qal li l-idea tal-pulizija fil-komunità li ddaħlet minn Gvern Laburista fl-aħħar snin fi strateġija ta' prevenzjoni fil-qalba tal-komunità kienet saret mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dan meta anka din l-istrateġija spiċċat taħt assalt kontinwu minn membri tal-istess Oppożizzjoni Nazzjonalista waqt li kienet qed tiġi attwata b'mod gradwali f'numru ta' lokalitajiet.